tabib il-fidi sa' glorja tal-ħajja bl-atmi irrid li ngħix dil-mixja maħuti nistar dak li jien x'femili jidher Kristu qabel fommi sawwar il-kliem inwieġeb għal din is-sejħa nażel li ngħix dan it-twemmin jiena nemmen f'Ġesu Kristu il-mulej iva nemmen li tiegħi hu feddejt ju it-triq il-ħajja u l-verità mitu amre bih biex salva l-umanità jiena nemmen qalbi kollha u b'qalbi kollha irrid ngħid jiena nemmen fih irrid ngħix dil-verità nisma' kelmtu li tisqini bil-ħajja timlini mill-ġdid biex ngħix il-ferħ tal-fidi u nafda fl-ispirtu qaddis li somni qrib ta' Kristu ħankun dawl għal min ma jarax u kelmtu tammar fija ħalli nkun il-melħ li ma jaqtax jiena nemmen f'Ġesu Kristu il-mulej iva nemmen li tiegħi hu feddej li hu it-triq il-ħajja u l-verità mitu amre bih biex salva l-umanità jiena nemmen qalbi kollha u b'qalbi kollha irrid ngħid jiena nemmen fih irrid ngħix dil-verità fidi li bija nitolbu fidi li nipproklamaw fidi li rridu nistqarru fidi li niċċelebraw jiena nemmen f'Ġesu Kristu il-mulej iva nemmen li tiegħi hu feddej li hu it-triq il-ħajja u l-verità mitu amre bih biex salva l-umanità jiena nemmen qalbi kollha u b'qalbi kollha irrid ngħid jiena nemmen fih irrid ngħix bil-verità jiena nemmen fih irrid ngħix bil-verità jiena ngħix għalih minn dan il-jum u sal-eternità